Mela ħana raw l-aħjar seltiet li kenna f'din il-partita kif ukoll għandna xi diffikultà teknika fil- biex imorru għall-intervisti intant dawn huma l-aħjar seltiet li kenna fil-partita din kienet azzjoni fit 13 minuta fejn kienna ċans għal Valletta Lucas Campos hemmhekk isib li l-Callegari attent li jimblokkalu qabel hemm seta' joħloq periklu il-plejer ta' Valletta. Hawnhekk morna l-azzjoni tal-gow fl-24 minuta jitlef fil-possess ta' ballun il-plejer Lucas Campos f'nofs il-ground u mbagħad Jan Busutti wara rċiva mingħand Brandon Piper jgħaddi trubol perfett lejn il-plejer Andrej Ciolaciu illi dan minn qagħda tajba jeleb lill-goalkeeper Alessandro Guarnone u jpoġġi lit-tim ta' Floriana fil-vantaġġ. Azzjoni veloċi hawnhekk min-naħa ta' Floriana illi jikkassigaw lill-avversari għall-iżball illi wetqu f'nofs il-ground. Nifakkarkom li din kienet azzjoni li kienet għadha kif seħħet propju meta t-tim ta' Valletta kien għadu kif wetta sostituzzjoni sfurzata fejn kellu jidaħħal l-Ivan Kurjuric, il-coach Mendez minn Flok, il-plejer Estrid Sala, illi kien weġġa ftit ta' sekondi qabel. Hawnhekk ċans ieħor għal Valletta fl-ewwel taqsima, il-goalkeeper ta' Floriana attent, hemmhekk Kitanov illi ixellef il-ballun, azzjoni illi kienet propju fil-25 minuta. U hawnhekk Kajo Prado lejn tmiem l-ewwel taqsima. Ċans tajjeb, però jażel li jmur għal konklużjoni, il-konklużjoni tiegħu però ma tkunx tajba. Ballun illi jispiċċa barra. U fl-aħħar ħinijiet tal-ewwel taqsima kellna lil Brandon Piper li fajjar dak ix-xut però illi jispiċċa barra. Għaddejna l-aħjar seltiet li kellna fit-tieni taqsima, Valletta li ħarġu aggressivi u offensivi. Ovvjament ifittxu il-gowl ta' drum, hawnhekk kellna l-ewwel azzjoni min-naħa ta' Kurjuric fi 48 minuta u fil-50 minuta kellna żewġ azzjonijiet għal Valletta. Hawnhekk jirkupra ballun Fontanella u l-konklużjoni ta' Caruana tgħaddi kemm barra propju fis-56 minuta. Sakemm jasal l-azzjoni fi 63 minuta illi bija it-tim ta' Floriana irdubjaw. Hawnhekk kellna lil Ciolaciu illi isib l-ewwel lil Daniela Jones bil-konklużjoni tiegħu hemm tiġi salvata mill-goalkeeper Guarnone u hawnhekk fit-63 minuta jasal il-tieni gol ta' Floriana. Il-cross ma fuq l-lemin ta' Daniela Jones isib lil Eugenio Revenia f'pożizzjoni ideali u dan jola sparkat u bil-ras mill-viċin ma jisbaljax u jirdoppja għat-tim ta' Floriana pratikament hawnhekk u mbagħad kienet diffiċli ferm għat-tim ta' Valletta illi jieħu xi ħaġa minn din il-partita illa lix dak il-gowl hemmhekk għata l-isforzi kollha għal Valletta. Però Valletta ma għatawx qalbhom. Komplew jinsistu hawnhekk kellna azzjoni tajba hemm fil-75 minuta għal Valletta. Sean Dimek illi kien xewka kontinwa għal difiża ta' Floriana. Hawnhekk dawn huma l-aħjar siltiet li kellna fl-aħħar ħinijiet tal-partita Kamenzuli. Ċans tajjeb però kien attent hawnhekk Ryan Camilleri illi xellef il-ballun u hekk dawn kienu l-aħjar siltiet li kellna